Gloria lil mulej! Thank you, Jesus! Kulħadd jaqbad il-Bibja miegħi, qol il-Bibja halleluja, u kulħadd jgħid miegħi minn qalbek bis qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Jiena nemmina minn Ġenesi sal-Apokalissi. Niddikjara li jien għandi dak li l-Bibja tgħid li jien għandi. Jienu dak il-Bibja tgħid li jienu u jien kapaċi għal dak li l-Bibja tgħid li jien kapaċi. Jiena llum niddikjara li ħan irċievi l-kelma qaddisa talla u qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Għatini mulej revelazzjoni tal-kelma qaddisa tiegħek mulej. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek u kisser minn fuq ħajti kull xkil. Aħfilli ta' kull dnub mulej qaddis. Grazzi li inti għamiltni denju biex nieħu sem fil-barkiet, fil-wedit, fil-wird kbir sabiħ li inti tajtni fibnek Ġesu Kristu għal glorja tiegħek misir. Amen. Halleluja. Morru fi ktib ta' Romani malajr. Halleluja. Romani kapitlu 9. Thank you, Jesus. Halleluja. Jekk intom ma kontux hawnhekk il-weekend li għadda nħeġġitkom biex tmorru please ismgħu il-messaġġ li kellna il-weekend li għadda għax ħankompli fuq illum fuq il-rimanente. Dove sono gli italiani? Dove stanno gli italiani? I nostri fratelli e sorelle italiani, dove stanno? Abbiamo uno, gli altri non sono qua con noi oggi, un altro là, alleluia, 3, ok. Alleluia. Ho parlato sul rimanente la settimana scorsa, kellimtkom fuq il-rimanenti, għattejdu li għalix pazza titkellem bit-Taljan, parti li huma dawn Taljani, imma l-kelma rimanente hija kelma Taljana. U bil-Malti ngħidu il-fdal. Il-fdal ma tantx taġobni ħafna bil-Malti, għax ma tantx nużawha. Għalkemm ngħidu dak li bqa' jew dak li baqa', il-kelma bil-Malti ngħidu dawk baqgħu, jew dawk li baqa', jew dak li fadal. Imma f'kuntest Kristjan ma nafx għaliex il-kelma rimanente jew remnant tinstema aktar b'saħħitha. Ma nafx taqblu miegħi, jekk ma taqblux miegħi għandkom dritt wara kollox is not a big deal. Just teqbad wara kollox teqbad fis-istess. Halleluja. Romani kapitlu 9. Thank you, Jesus. Però xi ħaġa interessanti li nixtieq nagħmel frażi fuq għadi llum hija li l-Bibja ħanibdew from a wide point of view. Number 1, kulħadd jgħidha warajja di. Il-Bibja hija l-kelma talla. Kulħadd jemmina di? Temmen il-Bibja hija l-kelma talla vera? Jiġifieri minn Ġenesi sal-Apokalissi jiena konvint hija l-kelma talla, dik nemmnuha żgur. Number 2, kulħadd jgħidha warajja, il-Bibja huwa ktieb ta' patt. It is a covenant book that makes that book already exclusively different from all other religious books. Mela, il-Bibja hija ktieb ta' patt. It's a book, it's a covenant book. U hija ktieb kollha patt infatti. Sewwa, imma aħna poplu ta' patt. U Alla ta' patt. U jekk m'għandekx patt miegħu laqqas jafek lilek. Alla jaf biss il dawk li huma għandhom patt miegħu u magħhom. Sewwa, mela, il-Bibja hija kelma Alla, il-Bibja hija ktieb ta' patt. Ieħor, il-Bibja hija ktieb ta' patt ta' żwieġ. Ejda, il-Bibja hija ktieb ta' patt ta' żwieġ. Għax minn Ġenesi sal-Apokalissi il-kunċett huwa Alla qed ifittex mara. Taħdu wiex ħażin issa di? Żommuha spiritwali. Kristu qed ifittex arusa. Però ħafna mill-arusa saret qisha qattusa. Fimtuni xi tfisser di? Għax fiha ħafna sinifikat li saret qisha qattusa. Sewwa, mela huwa kelma Alla, kelma ta' patt u ktieb ta' patt ta' żwieġ. Sew fit-Testament il-Qadim. Alla jissejjaħ il-raġel ta' Iżrael. U fit-Testament il-ġdid Ġesu jissejjaħ l-arus. In the Old Testament he's called the husband. In the New Testament he's called the bridegroom. Però sa xi ħaġa oħra. Dejjem innek qed tinnotaw intom dejjem we are narrowing the people addressed. Mela l-Bibja mhix għad-dinja kollha.
tipprovawx bella u il-Bibja lil min m'għandux il-Kristu. Il-Bibja mhux għalih. Mela tkun tal-mulej. Il-Bibja hija ktieb ta' patt. Il-Bibja ħan dejjem we're narrowing. Il-Bibja ktieb ta' patt ta' żwieġ. Is-soħra. Il-Bibja hija ktieb ta' patt ta' żwieġ għal fdal biss. For the remnant. Għal dawk li jibqaw fidili. Għal dawk li jibqaw fidili biss ħajżewġu ma' Kristu. Dawk li jibqaw fidili biss ħajsalvaw. Il-wedit huma għal dawk li huma ir-remnant. Però ir-remnant jiena nemmen li l-mulej jixtieq li l-Knisja kollha hija remnant. Imma mhux il-Knisja kollha hija remnant. Mhux għax inti tmur il-Knisja inti awtomatikament parti mir-remnant. Sewwa l-arusa il-Bibja tgħidlek ħejjiet lilha nnifisha. Inti bħala l-arusa, inti li tagħmel parti mill-arusa, sew dawk li inti hawnhekk preżenti u dawk li qed jaraw fuq il-YouTube, inti dik parti mill-arusa li qed tħejjilek nifsek għal żwieġ. Semgħuni sewwa. Min iħejji lilu nnifsu għal żwieġ ħajżewweġ? Isimgħuni aħwa. Ħanejt spunt naturali. Mhux kulħadd min jrid jiżżewweġ huwa tajjeb għal żwieġ. Ħanerġa' ngħidha di. Issa mhux nitkellem spiritwalment, qed nitkellem naturalment għalkemm iż-żwieġijiet huma spiritwali wkoll. Mela mhux kulħadd min irid jiżżewweġ huwa tajjeb għal żwieġ. You have to be marriage material to be rightfully married. Dan huwa spunt li qed nagħmel għall Kristjani kollha sew preżenti u dak li tisimgħuni fuq YouTube. You have to be marriage material to be married. Just għax tixtieq tiżżewweġ ma jfissirx li inti tikkwalifika. Ma rridx niqpa' żerbi għax nispiċċa nagħmel marriage seminar inkella lejla. Jew nkella divorce seminar għax nispiċċa. Imma issa mill-lat spiritwali mhux għax kull min jgħid li huwa Kristjan huwa veru parti mill-arusa. Id-darba l-oħra tilkom ma nafx min ħanerġa' nagħmel naqa' rewind. Jekk fid-dinja hawn bej wieħed u ieħor bejn 2.5 to 3 billion so-called, in a very loose way, Christians, u li kieku kollha huma verament ir-rimanente, kieku d-dinja fjamma nar tal-Ispirtu Santu. Imma mhux għalhekk, talli ħafna drabi propju l-ħmiġ tad-dinja taraħ fil-Knisja. U għandek ċertu knejjes tara l-ħmiġ għar fil-Knisja milli hemm fid-dinja. U da mhux Gordon qalu, anka Pawlu nnifsu fl-ewwel Korinti kapitlu 5. Ġifieri aħna nisejħu Kristjani hemm standard għalina u għalkemm dejjem hija l-grazzja tal-Alla li taħdem fik, imma inti meta l-mulej qed jopera fik tiċċaqlaqx minn fuq il-mejda tal-operazzjoni. Amen. Let the Lord operate in you. Inħobb ngħidha di għax hija reali. Kemm hawn kienu Kristjani li għaddew minn River of Love? Kemm hawn Kristjani li għamlu żmien jiġu River of Love? Kemm hawn Kristjani li jitgħamdu, anka fiqu, anka żewġu. Issa biex iżewweġ River of Love, you are a very ambitious man and woman. Għaliex? Għax aħna hawnhekk nadduk minn ħafna testijiet u courses u biex vera nżewġek u li kieku jiġu biss dawk li żewġna u dawk li għammidna kieku rridu l-istadium.
Bis-serjetà ngħidilkom. Mhux qed inqis u mhux qed not nies li għaddew minn River u għamlu xi żmien jiġu. Jiġifieri aċċettaw il-Ġesu, għarfu għall-verità u llum fejnhom. Daw forsi ħafna minnhom għadhom jaħsbu li huma parti mill-remanenti. Ftakar Ġesu meta ġej, qal li ma tibta Krisa ġej li ħejjiet lilha nnifisha. Tgħidli allura inti ma tisbaljax, Pastor. Fil-każ jekk ikollok dubju saqsil il-mara. Ma fil-każ aħjar ma saqsuha xejn. Imma il-raġel u l-mara talla huma konxi l-awareness tagħhom fuq Alla huwa kontinwu, mhux jiġihom malla il-ħadd fil-għodu ġejn il-Knisja. Il-awareness il-bniedem li vgħix għall-mulej, ħsibietu kontinwament fil-mulej biex joġob il-Alla kontinwament. U jekk jiżbalja, mal-ewwel idej udnu dak il-ħin jobs u mulej jaħfilli skużani. Dak il-ħin idejek. Imma in-nies li jgħidu li huma Kristjani jkomplu jafġu, jkomplu f'dik is-stil ta' ħajja ta' dnub, u x'inhu ta' dnub. Allura inti possibbli jekk mamma kont qed nitkellem il-biera. Mal-mara fuq għadi u ma tkellem ma' xi ħadd ieħor. Ma ngħid imma dawk in-nies li daqgħu anke raw il-qawwa talla. Ma possibbli daw ma jmissjawx il-mulew. Għadaw li tgħid ġili għallew idejhom anke sabtu bil-qawwa talla mal-art. Raw n-nies jinħelsu mix-xitan quddiem għajnejhom. Iwa daw. Hemm bżonn jibatilhom SMS il-pastor biex ifakkarhom, hello, bil-ħaq veru hemm il-mulej. You need somebody to remind you of the one you're hoping to be married to. Immaġina tnejn iż-żewġin ħaj iż-żewġu u l-arusa jew l-arus qed jistenna ħaj iż-żewweġ u dak sejjer kemm ħaddu ma tiġi di ġarala. Il-xut ċempilla waħda hi. Aħna xhieda. Xhieda tal-arus. ċempilla waħda kjoġba. How sister or l-arus qed jistennik. Il-mamma mija kif insejt. Sounds funny, but it's real. Insejt li mħabba li kellek lej il-mulej. Insejt kemm kpejt. Insejt kemm tlabtu biex ifejqek u fejqek. Insejt kemm tlabtu biex jisalvak u jisalvak. Insejt minn xiex il-mulej tlabtu biex jaqlek mill-kwestjonijiet u għala. U issa hemm bżonn il-xi ħadd biex ifakrek. Jekk wasalt hemm, m'intix parti mir-remnant. You may be part of the one remaining here for the judgment. Femtuni, u xi tfisser di? Għax Kristu meta ġej ħajaħtaf mhux il-Kristjani kollha. Fejna fil-Bibja Passer di? Faċli. Mattew 25 qalbi. L-10 nisa l-rajjes. Kollha kienu ta' Kristu l-10 l-huma. Li ma daħlu f'għażwieġ? 5. Jiġifieri nofshom. Li ma nofs minnkom ħanaqsam u ngħidilkom int ħatibqa' hawnhekk għall-ġudizzju u n-nar u għall-Antikristu u għall-marka tal-bestja u l-oħrajn ħadd ittieħdu. Li ma nofs ħajmur u li ma nofs ħajqaf. Nista' ngħidilkom. Dak li jkun imħeġġeġ bid-nar tal-Ispirtu Santu li meta Kristu jħares lejk jara lilu fik. Dak ħajħu il-mulej. Nitħassarhom minn dawk li kienu jiġu River of Love u llum qegħdin lura mal-qżieqes. Għax ma nafx ħajdulu lil mulej u żgur mhux ħajdulu ma kontx naf.
Mela, vers kapitlu 9, vers 27, Iżajija olla leħnu u qal dwar Izrael u kol jekk stess lat ta' wlied Izrael ikun daqs ir-ramel tal-baħar, il-fdal biss isalva. Għax il-mulej dal-waqt jagħmel il-kont u jaqtaħħa fil-qasir mad-dinja kollha. Morru fi ktieb ta' Ġuda. Illum il-messaġġija xirrid nagħmel biex nikkwalifika biex inkun parti mill-fdal. Xirrid nagħmel biex nikkwalifika lil nifsi biex inkun parti mill-fdal. Number 1, tiġà il-mulej ħejjilek it-triq. Għax inti ma tistax tidħol fil-palazz tal-President jekk ma tiġix mistieden. U inti ma tistax tidħol fis-saltna jekk ma tistax l-ewwel tiġi mistieden. Ġesu qal bl-aktar boċċar, ħadd ma jista' jiġi għandi jekk l-ewwel missieri ma jibatlux l-invit. Intom kollha mistiednin qalbi. Intom kollha mistiednin. Int mistieden ngħidu dak taħdek, ngħidu int mistieden. ħatkun hemmhekk għall-ikla? Saqsija. Int mistiedna ħatkun hemmhekk għall-ikla? Int mistieden l-invit il-mulej tajulek u batlek postman jismu Gordon John Mancher. Jismu jista' jkun ħadd ieħor. L-invit tajulek. Imma ħatkun hemm. Kemm ġieli xi kultant minnkom irċevejtu invit ta' xi parti jew xi tieġ u ma stajtux tmorru. Jew ma tridux tmorru. Ovvja, għax ċertu postijiet ma tixtieqx tkun. Imma mhux il-każ fejn jiġi assaltna. Hemmhekk huwa għal xiex inti u jien ġejna krejati. Hemmhekk l-Eden li aħna tlifna. Halleluja. Mhux affarijiet li qatt ma smajtuhom hawn, żomm qalbek pura. Imxi fil-maħfra, imxi fil-ħnina, iżommx l-anżita, jekk għandek xi ħaġa kontra ħuk u oħtok, mur tkellima, aħfer. Jekk weġġak, aħfer. Jekk weġġawk, aħfer. Jekk weġġajt, itloba maħfra. Żomm qalbek pura, żomm qalbek safja. Li bħalma rajna dal-aħħar u nerġa' nfakkarilkom Lut 12-14. Imxu fil-paċi. Imxu fil-paċi. Imxu fil-paċi ma' kulħadd. Kunu qaddisa mingħajr il-qudusija ħadd ma jista' jarabella. U jħassrek milli tkun tibqa' qaddisa hija li iżżomm nuqqas ta' maħfra mibeda f'qalbek l-imrar il-bibeda jgħidlek għax iżżomm imrar f'qalbek. Ħanilkom xi ħaġa. Ngħidilkom xi ħaġa nisaħħa. Kemm hawn kif ngħidilkom xi ħaġa, kemm għandkom tismawha. Kemm għandkom ma tidux tismawha, ma tidux iżgħu Ismawni. Tidnejlek iktar opportunità li jista' jkollok l-imrar kontra l-iktar? Il-mara u r-raġel. L-iktar persuna li l-għadu li jista' jdaħħalek l-imrar, għasu għahuk tal-fellowship għal-kem tiġri ta' spiss, jista' jkun il-mara jew ir-raġel tiegħek stess. Għod attent ma tmux tiżżewweġ biex tiġi turrifnat. Għax issa la żewwiġt trid tgħix bil-card of grace. Ġieli rajtu dak il-film? The Grace Card? You never watch it? So I'll give you one.
The grace card, taf xi tfisser il-grace card? Li inti taf li qed tgħix ma' raġel li mhux perfett. Qed taf li inti qed tgħix ma' mara mhix perfetta. Anzi skużi, ħana milkom iktar elaborata. Qed tgħix ma' raġel mimli difetti u qed tgħix ma' mara mimli qed difetti iktar. That's a joke. Tuħux għalik? Kollox dik leva, kollox Eva. Kif kissitinna kollox Eva, ġbin. Insomma, le, it-tnejn għandhom tagħhom sewwa. Imma anyway, mela, la inti taf li żewġek mhux perfett, inti taf għada dalilek ħajrfislek il-kallu. La martek taf li mhix perfetta, taf li din għada ħajrfislek il-kallu. La inti taf li ħuk fil-mulej mhux perfett, taf li daħ ħajrfislek. Ġifieri ħajkollok tentazzjoni li jweġġak jew tuħu għalik. Jiena kemm il-darba nħobb ngħidha di, jiena naf li intom tistgħu tweġġawni wara kollox, mhux anke mhux mardi tista' tweġġani l-iktar li jew intom l-iktar nies li maqrib tiegħek ħajweġġaw. Mhux ovvja. Imma ma nemmen minn dal-grupp għal-kemm kien hemm fil-passat, ma nemmen minn dal-grupp preżenti, naħseb ħadd minnkom filgħodu jgħid ħalli nara kif ħanivvendika lill-pastor. Jekk inti ma naħsibix. Ma tistax tgħidili mill-korrituri ta' moħħ li qed taħsebek, jekk qed taħsebek inti diġà iktar rafnat minn issa. Tifhem? Imma ma naħsibx li sewwa ħadd ma jqum filgħodu jgħid li huwa Kristjan u nara kif ħanivvendika lil ħija u l-oħti, imma x'aħna dajfa inwanġaw xejn. Aħna daj. Issa jekk inti taċċetta bħala realtà dik, tgħix fil-paċi. He broke it. So, what's new? Tella Tomli. So, what's new? Another day in paradise. Hallelujah. Mux vera jew. Le, forsi mux paradise, in purgatory. Another day in purgatory. Għat tiġi purifika. Imma tifmu aħwa. Kemm inti, kemm l-għadu jista' juża affarijiet biex lilek itapnek. Mhix ovvja. Jekk inti tifhimha di, daħħalha fil-pedamenti ta' moħħok u tgħix fil-paċi. Bis-serta tnejlkom. X'imbagħad ma tax ħadd iweġġek m'intix qed toħodha bi kbira. Omanu. Oman. Għax passer weġġajtni. So, anything new? Ma miltix apposta biex weġġajtek Susani għafilli. Weġġajtek, jew weġġajtniti, m'intix perfetta, naħfilli. Alla ħares. U jek tgħix fil-paċi, tgħix fil-qdusija, tgħix fil-grazzja u tgħix fil-kuntentizza. Amen. Jekk hemm xi ħadd li tippretendi li huwa perfett, Kristu biss. That's it. Jekk qed tippretendi xi ħadd fuq id-dinja huwa perfett, għamiltu minflok Kristu u sewa qgħid fid-dnub tal-idolatria. Amen. Hallelujah. Mela. Thank you, Lord. Ġud kapitlu 1. Ejlu Spiritu Santu kellimni. Għallimni mulej. U li dak li inti tgħid minn fom il-qadej tiegħek ħajsir revelazzjoni f'qalbi. Bis-set qednilkom għamlu għadi. Terġejda jgħidlu mulej. Dak li l-qadej tiegħek qed jgħid bħalissa għamlu revelazzjoni f'ħajti. Halleluja. Vers 5 ta' Ġud kapitlu 1. Fejna Ġud, għax kull darba nidilu fuq dan. Qabel Ġwanni. Mela. Ħanibda minn vers 5. Għad li jintom ġa sirtu tafu kollox darba għal dejjem, nixti iżda infakkarkom li l-mulej wara li salva l-poplu mill-art tal-Eġittu hekk imbagħad eret lil dawk li ma hemmnu.
Għadek kif ġid distrutta darba l-dejjem il-dottrina falsa ta' one saved, always saved. Ma teżistix one saved, you're always saved. Nafx jużaw għax Alla qal, Ġesu qal li dawk il-missirjatini ħadd ma jħodhom li. Żgur. Ma għalhekk li ħajaħduk minn idu, imma inti tista' tiġi trid il-bot li hemm. Jiena qatt ma għaddu bidajt li Alla li mhux ħajżomni, imma x'in irid ngħidlu? Ħilek hemm infitt irid nagħmel irid jien. All right, ibni, għamel li trid. Żgur Alla fidil. Imma jiena u int għandna kumbattiment kull jum biex nibqgħu fidili. Xi drabi tkun iktar faċli mis-soltu, imma xi kultant jibda ħireġ l-għaraq. Dan di għabtejt inti ħdaqqa ponġa għajneħ, kif ħanamel mulejr di pasaqbal. Mela inti taħseb il-Kristjan, għax sar Kristjan, l-emozjonijiet ma jgħal-kollux l-istess kol. Mela inti meta ssib nies li jridu jgħidulek il-vendikazzjoni, taħseb li dak il-ħin qed tuħu piġi how sweet, how good. Qabled nitħaq fuq barra ma minn ġewwa f'jamma nar. U mhux biex nitlob għall-Ispirtu Santu da. Imma għax inti tibqa' fidil anke jekk ħadd tuħol ma baqax. Tieħu nifsu ġewwa u titlob. Għaw xi ħadd kellu din l-esperjenza? Jalla taddu kollha minnha f'isem Ġesu Kristu. Darba, taf x'ngħidilkom jien? I worship a real God and I am a real man. Jiena min istatwa tagħmilha ċrieket u toqgħod taqbes qudiema di. Għandi l-emozzjoni tiegħi u ċertu emozzjonijiet irrid nirrażżanhom, ċertu feelings irrid nirrażżanhom, mhux għalhekk Alla għalhekk tajtkom is-self control. Self ikkontroll lek innifsek. Jekk qabżitlek, aġġa poġġija f'posta. Amen. Hallelujah. Grazzi Ġesu. Amen. Thank you Lord. Fil-ewwel Slatin kapitlu 19 marru hemm. Fl-ewwel Slatin qed tuħdu pjaċir. Inħoss li qisu l-mulej tikellimna hekk bil-ħlewwa tiegħu jallimna with his sweetness. Ju paċenzja bina, was probably bija l-ewwel qabel kollox. Hallelujah. Però ħanilkom il-mulej jgħidlek jekk inti tittirċivi ħniena, imxi fi ħniena. If you want to receive mercy, be merciful. Jekk inti trid il-mulej ħenna għalik, ħennu kollha l-ħadd ieħor. Jekk inti il-mulej aħfillek, aħfer inti kollha l-ħadd ieħor. Għalhekk il-mulej jitik, imma l-ewwel agħti. Hallelujah. Mela jiena tilkom l-ewwel Slatin 19. 1 Kings 19. L-istorja konna żajnija ftit ieħor, ilu ovvjament il-Bibja hija ma tistax teżawsta, għax it is inexhaustible. Ma di wara li Elija kellu konfront mal-profeti folots ta' Baal u Ashtarot. U wara li Jezebel semat x'għamel il-profeta Alla, edditu. U Elija semaħħa u beża, ħarab, mar jistaħba ġar, il-mulej batlu ravens, naf nsejt xejdulhom ravens bil-Malti. Xejdulhom ravens. ċawl biex jitimawh. U batlu l-lanġu tal-mulej, għallu għoj, jint, xinti ta'mela? Insomma,
U Elija beda jibża għax ħassu waħdu li huwa l-unika wieħed li baqa' fidil il-mulej. Xi kultant intom qabli tkunu f'sitwazzjoni u tibda jgħid iwa jiena biss saw li nħobb il-mulej allura. Jiena biss qed nimxi mal-mulej. Ġieli għaddilkom bereskom. Iwa jiena biss qed idejquni dal-ħmieġ. Li biss qed idejjaqni dil-korruzzjoni, li biss qed idejjaqni dan il-perverżjoni, li biss qed idejjaqni dan il-kontrarju. Kemm hawn minnkom ġieli qed dal-kli. U l-mulej jgħidlek le ibni għandi 7,000 oħra li għadhom ma għamilux il-kob tiegħhom quddiem dan il-ħmieġ, dan il-bal u vera bal. Amen. Xaħġa interessanti, fit-Testament il-qadim kien l-om klet allat folots li Alla kemm il-darba ġudika lill-Iżrael, interessanti il-poplu tal-Alla jbierek, li kienu kull darba jitradixxu lill-Alla Jahwe il-jinu, kull darba kien jitradixxu lill-Alla magħhom il-Malok, il-Baal u l-Ashterot. Illum il-ġurnata fil-Kattoliċiżmu Madonna rreplejsjat l-Ashterot. L-allat l-oħra t-sejlek unbat għamluhom stati oħra, morru joffru l-om. Ma interessanti vera. Però daw il-tlet affarijiet għadhom sal-lum il-ġurnata eżistenza fostna. U ħafna kristjani jmilu qoddimu. Xi ħaġa interessanti daw il-tlet allat folots li Elija kumbatta u ħafna mill-profeti tal-Alla ġew kontra tagħhom. Kienu l-tlet affarijiet li l-poplu tal-Alla kien imil qudiemhom ta' spiss. Forsi llum il-ġurnata m'intix ħadara kristjani jinżlu għarkub tiegħhom fiżikament quddiem xi xbija hekk. Però simgħuni, daw il-tlet affarijiet kienu jirrappreżentaw, wow, isimgħuha. Waħda, il-perverżjoni sessuali. Il-perverżjoni sessuali kienet tirrappreżenta daw l-affarijiet. Kienu jirrepreżentaw l-idoletrija. Il-qima tal-idoli mamula minn idej il-bniedem. Kienu jirrepreżentaw wara ġejja l-abbord. May the Holy Spirit wake you up. Għax jekk inti talla ara ma tmurx tagħmel il-ġlida kontra l-abbord politiċizzata. Daw il-tlet tal-lat folots kienu qudiemhom jagħmlu l-orgies, taħt is-siġar jagħmlu is-sess pervers u orgies u n-nisa fit-tempju u l-ġil fit-tempju. Kien hemm l-idoletrija, l-inċens, l-ħruq tal-inċens, u kien hemm il-qtil tal-ulied, Molok. Illum il-ġurnata li kieku l-Knisja hija vera kollha remnant, titnejdlek li minn lejla ma jerġax jissemma l-abbord mhux jipprovaw idaħlu. Ħaqqas jissemma kieku. Mhux immorru nagħmlu grupp, mhux immorru nagħmlu discussions, mhux immorru ngħidu hemm bżonn niddiskutu kif noqtlu trabi. U l-Knisja tisfen ma' dawn l-affarijiet. Il-Knisja Kattolika tisfen ma' dawn l-affarijiet. Il-Knisja Protestanta tisfen ma' dawn l-affarijiet. Il-Knisja Luterana tisfen ma' dawn l-affarijiet. Il-Knisja Evangelika, xi wħud minnhom jisfu ma' dawn l-affarijiet. Mela l-poplu tal-Alla għadu ma tbiddel xejn. L-istess qudiem l-istess demoni għadhom imilu. Imma r-rimanente jibqa' fidil li jirraġel wieħed. Bħalma qallhom Ġesu jiena rastkom ma' raġel wieħed. Ibqgħu fidili le. U bħalma tibda l-istorja tispiċċa. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek il-ħażen fl-aħħar ta' żminijiet jikber. Ftakar meta l-poplu tal-Alla Iżrael kienet jagħmel dawn l-affarijiet. Ġudikom. Però remanente, ħelisa. Il-remnant, dak il-fdal,
Ma ġew il-ġudizzju talla ma ġiex fuqhom. Ħelishom. In-nar talla ma ġiex fuqhom. L-art ma fetħitx għalihom. Alla ma qatilhomx bix-xabla. Anzi, dawk li kienu ir-remnant, Alla dejjem ippreserva. Intom li qed tisimgħu ħadd tkunu minn dawk li Alla joqtlok. Le, Alla tat-Testament il-ġdid ma joqtolx. Għadek ma qrajtx it-Testament il-ġdid qalbi. Dak li naqrajtilkom fil-ktieb ta' Ġud huwa fit-Testament il-ġdid. U Ġud taf x'qed jgħid qed ixebbaħ l-Alla tat-Testament il-ġdid mat-Testament il-qadim. Mhux qed jgħidulhom għax Alla għamel hekk fil-passat, imissa jalaqa u ħalli kollox għaddej. Hekk qed jgħidulhom Ġud. Tgħidli ma kif qed jagħmel hekk Alla? Number one jekk aħna verament nemnu li aħna qegħdin fl-aħħar ta' żminijiet. Ejx ħajja għaddej saħwata. Għax jiena x'inhi rrid il-mulej jista' jiftaħ ismewwiet u jieħu lill-arusa li qed tistennih. Mhux il-Knisja kollha ta'. Il-arusa li qed tistennih. Jekk inti qed issib diffikultà tiġi l-fellowship, qed issib id-diffikultà tiġi taqra l-kelma talla, jekk il-mara tiġi b'dak biex tiġi jaw, jekk ir-raġel qed jargumenta miegħek biex tiġi l-kelma tfaħħal l-Alla, tixxierek, u inti qed ikollok battella biex tobdi l-affarijiet żgħar, m'intix ħadobdi l-Alla ta' affarijiet kbar. L-istess tliet demonji, l-istess tliet ismijiet li kien Alla il-poplu tiegħu kien kabsulejra kontra Alla. Huma l-istess tliet demonji li l-poplu tal-Alla sallhom il-ġurnata ikkebsulejra lil Alla. Ġakbu kapitlu 4 vers 5 tgħidlek, tkebsux lejra tal-Alla. Iġġelux l-Ispiritu Santu jgħir. Pawlu jgħid fit-2 Korintin kapitlu 11 jgħid li jiena arrastkom ma arrus wieħed, imma ħafna minnkom ma bqajtux fidili lejn dak l-arrus wieħed li narraskom miegħu. Jalla intom tibqgħu intkom dawk ir-rimanente. Jiena u intom nibqgħu rimane. Brother, x'hekk li tfisser bil-liwdi il-rimanente? Għax fil-kelma, fil-ħuludi, fit-tix tal-lum, waħda mill-li tfisser il-kelma rimanente, huwa dak bil-Malti dak li baqa ħaj sal-aħħar. Survived. Survivor. Imma tinelek għaliex? Because he's the fighter. He's the fighter. Għaliex taħseb il-mulej li s-seba' knies tal-Apokalissi ċanfarhom xuħut minnhom kien hemm fejn telaq mill-preżenza tagħhom telaq minn ġo fihom u għadhom sejrin bil-Knisja. Dik Knisja tal-ġen. Idin hemmhekk u Alla u Kristus qegħdin. U qed ħabtulhom fil-barra ħanidħol. Ma inti mhux jadaw. That's a nice church. Għaliex taħseb li Kristu iwissi lill-Knisja li nobsqok lill-Christianity. Alla il-grazza ta' jenna biex jiena u inta m'għandniex skuża? Ismawni, jiena mhux qed ngħidilkom hekk biex inti tiżbalja Alla ċaħdek ta' mhux ħajġħdek. Inti tiġħad l-Alla qatt ma jġħdek. Alla qatt ma jġħdek. Inti tiġħdu lill-Alla. Alla qatt ma jġħdek. Imma la tantu waħanin li jħallik tażel int. U l-mulej qed jgħid il-poplu ta' Malta Għawdex, il-poplu ta' River of Love, daw kollha li jsejħu bismu qed jgħidilhom taqtax qalbek għax għad baqa' li poplu li għadhom ma għamilx irkobtahom qudiem dan il-ħniżrijiet, qudiem dan il-ħmiġ, qudiem din l-idolatrija, qudiem dan il-perverżjoni għal baqa' li poplu li jiena miegħu u qed jgħidlek għax jiena miegħek poplu tiegħi. Halleluja. Imma dawk huma rimanente,
dawk huma li jmorru fit-toroq. Mhux bħalma qal ħabib tiegħi l-aqwa il-pappa. ħabib tiegħi fiżi mhux għax inkoll kerxa miegħu, imma sewwa qal. Sewwa tkellim. Però ħanorikom ċertu kwalifikazzjonijiet xi kwalifikak biex tkun parti mir-rimanenti. Number 1, isimgħu xejn il-mulej. Elija telaq minn vers Slatin kapitlu 19 vers 18. Elija telaq minn hemm u sab li ħamur daqsxejn qabel. Mor vers 17. Jekk xi ħadd jeħles mix-xabla ta' Ħeżeja, okej, da meta qallu biex imur jidlek żewġ tislaten u profeta. Mela, u vers 18 jgħid hekk. Jiena nħalli f'Iżrael 7,000 oħra, jiġifieri dawk kollha li ma niżlux għall-kub tagħhom, isimgħu fejn ma niżlux għall-kub tagħhom. U Baal u dawk kollha li ma bisux b'xuf tagħhom. Mela, dawk li huma parti minn remnant Alla tgħidlu lil Elija jiena tbaqali 7,000 li huma vera ta' Kristu. Daw ma beżawx quddiem Baal. Baal u Molek kienu jinvolvu lil poplu ta' Iżrael biex joffru lil ulidhom fin-nar. Kienu jinvolvu lil poplu ta' Iżrael biex jagħmlu sess u perverżjoni bejnietom mbagħad it-tfal li jkollhom bejnietom jitfgħuhom fin-nar ta' Molek. Taħseb li hawn Kristjani fid-dinja jagħmluh dawn l-affarijiet 100%. Dawk jisalvaw? Le. Għax mhumiex parti mir-remanenti, mhumiex parti mill-fdal talla. Jekk inti tmur mela number 1. Min huma l-fdal talla li għadhom ma milux kub tagħhom 1 quddiem l-influenza politika, quddiem daw l-affarijiet li huma diaboliċi li qed jidħlu f'pajjiżna u f'pajjiżi oħra madwar id-dinja, għalkemm nirringrazzjaw għall-mulej għaw ħafna pajjiżi li qed iqumu kontra dan il-ħmieġ u dawk il-pajjiżi li qed iqumu jekk tinnota huma Kristjani u għandhom tmexxija Kristjana. U waħda minnhom hija Donald Trump ma nistħix insemmih. Amen. Halleluja. Halleluja. Grazzi mulej. Number 1. Ma bisux lil Baal. Xi tfisser bus? Erħilu li verament f'Malta sfortunatament għandna nistant jissejħu nsaraffjakki li verament jaqbdu l-istat u joqogħdu jbituhom. Imma jista' jkun qed jagħmlu hekk mill-injoranza kemm xorta jibqa' dnub. Imma wkoll ifisser meta inti tbus, taf xi tfisser bewsa by the way. Kont taf xi tfisser bewsa? Mhux għax niffansjak ta' biss. Il-kelma il-bewsa tfisser għaqda, pat. Għaliex, ġili għadilkom infaħkom, għaliex fit-tieċ il-ministru jgħid issa tista' tbus il-marra tiegħek. Għax li kieku nifmu s-sinifikat, fisser issa għandek id-dritt tbus għax issa dik tiegħek. Erħilu li kollha kemm intkom bistu ħafna li ma kienx l-mara u laqas ir-raġel tiegħek. Sewa? Issa jiena qed ngħidilkom li l-bewsa tfisser li inti għamilt patt. Għamilt patt. Isimgħuni eħwa, Kristjani. Meta tasal l-elezzjoni ivvota lil min tritu jekk inti tikollok il-biżet Alla ivvota nies li ħajġibu liġijiet qaddisa. U jekk ma sib il-ħadd ivvota l ħadd. Għalkemm ipprova fil-ċirkustanzi ivvota nies li huma the lesser evil, sfortunatament, until God raises up men and women of God. Imma dak affarijiet dik ħanħalliha bejnek u bejn mulej. Però l-importanti hija di, fejn jidħlu prinċipji tal-Alla. Tmilx quddiem affarijiet politiċi. Fejn jidħlu affarijiet tal-mulej. Do not bow to politics. Ġlida tal-abbord mhijiex ġlida politika. Il-ġlida kontra il-perverżjoni ta' il-gender confusion li jridu jidaħlu fl-iskajjel
u b'xi modi għet jipprovaw jadaħluha u li ma jnexxhomx fizem Ġesu Kristu. Dik hija mhix ġlida politika, dik hi ġlida għall uliedkom, għall-innoċenza ta' uliedkom. Tagħmluhiex affarijiet politiċi. Għax inkella tkun qed tmil waħda minn daw id-demonji. Ħan sejsikom mistoqsija, ħan poġġi li nnifsi on a very tight spot. Kemm hawn minkom ġieli li tajtuni smajtuni ngħid profesija, twissija u jew fil-ħajja tiegħek jew nkella b'mod ġenerali inkluż pajjiżna u rajtuha sseħħ. Olidikom li ngħatajtkom profesija jew għedt xi ħaġa fajt u seħħet wara. Kemm olidikom. Olidikom. Mela intom isimgħuni taf xi jfisser dak. Mhux qed biex nolli lil nifsi. Għodu attent għax meta jitkellem il-fom tal-mulej. Tgħidx dak Gordon qala, lejna kull ma jiena l-puppet bħalissa tal-mulej. Kull ma jiena l-puppet biss tiegħu. Meta Alla jitkellem fuq affarijiet qaddisa u kienet iwissi l-poplu tiegħu, ismagħha sewwa dik il-kelma. Tgħidx għax il-pastor u dak għax il-pastor. Inti mhux lili, inti mhux qudiemi, inti quddiem il-kelma. Għalhekk Ġesu qal f'dak il-jum tal-ġudizzju Ġwanni kapitlu 12 vers 48 x'jgħid tkun il-kelma tiegħi stess li tiġġudikakom. Malta għandha xhieda ta' Kristu. River of Love huwa altar imqajjem minn Alla għal Malta u għawde biex ikun hawn xhieda f'dan il-pajjiż. Se jekk hemm altari oħra nemmen li hemm oħrajn, imma mhumiex il-ħafna. Dan huwa wieħed minnhom żgur. Don't take that for granted. God speaks through this church. U jiena affarijiet li wissejt għaddejna minnhom dal-pajjiż. Affarijiet li wissejt ċertu nies, xort speċċaw jgħaddu minnhom. Għax ma samawx, mhux ma samawx il-pastor, marfux, ma ndixxernux il-viżitazzjoni tal-mulej. They did not discern the visitation of God. Jekk bnidem talla u minnu jista' jkunx li bes iċrati, raret, jgħallu s-sud fuq. Ma mhux jekk jgħid il-kelma talla, inti ma l-kelma talla għandek kontabilta mhux ma dak il-persuna. U jekk jien għandi kelma ta' barka, inti l-barka mhux jiena tajtilek dik il-kelma li inti rċevejt dik il-barka. Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Grazzi mulej. Ħalli morru fil-ktib tal-Atti tal-Apostli, morru malajr. Ħanorikom vers li xi kultant inħokna qarasi fuq. Number 1, meta tafu intom nettilkom qabel il-Fatti tal-Apostli li minn 512 skont l-ewwel Korintin kapitlu 15 vers 6 fej Pawlu jgħidlek li Ġesu rawh fuq 500 Petru u l-Apostli. Meta l-mulej għalilhom morru stennewni fil-kamra qabel ma titilqu, stennewni hemmhekk. Hemmhekk il-mulej biss sab 120 jistennew. 120 biss sabuh jistennew. Issa simgħuha. X'naraw komuni f'daw il-120? Da x'jikkwalifikak biex tkun ir-rimanenti. X'naraw komuni? Naraw jekk inti taqra l-Atti tal-Apostli kapitlu 2, naraw il-kol kemm huma kienu fl-istess post. Ħalli ma nagħmilx post biss ġeografiku, però kollha kemm huma kollhom fl-istess post spiritwali. Jiġifieri kollhom l-istess viżjoni, l-istess għan. Nemmen fil-postijiet ġeografiċi u għandek tiġi fil-komunità, tiġi tixxierek dak huwa kmand ta' Kristu u dmir ta' kull minnu Kristjan tas-sew. Imma ejja ngħidu li l-koll kienu bħalma tgħid l-Iskrittura fema waħda. Ir-rimanente ma jistax ikun xi Superman u Wonder Man ta' by themselves. Dak fil-cartoons biss jeżisti, fis-saltna ma jeżistix. Għax għallek iqajjem Superman huwa biex iqajjem ruxma ta' Superman zoħra miegħu. Jekk alla iqajjem Wonder Woman biex iqajjem ruxma ta' Wonder Woman zoħra magħha. Mhux biex tkun il-Wonder Woman, ma biex iqajjem il-Knisja, il-poplu Talla biex qajmuh. Amen. Mexxej vera Talla jola imma Alla jolih imma biex jolli l-poplu Talla miegħu. Mhux biex jola hu biss.
Qed tifhmu? A good leader does not rise for himself, but he rises to rise others with him. Amen, to raise others with him. Hallelujah. Mela, dawn kollha għandhom l-istess fema, għandhom kollha l-istess san, kollha ssibhom fl-istess post. Kollha għandhom l-istess ġuħ. Kollha għandhom l-istess ġuħ. Kollha tarhom jimxu fl-istess qawwa, l-istess qawwa li ġiet fuq l-appost li ġiet fil-120. Halleluja. L-istess qawwa li ġiet fuq l-apostli ġiet fuq il-120 l-oħrajn. Glorja lil mulej. Issa ħawrikom skrittura li niġi li ġelli nħokna qarasi. Isimgħu għadi, Atti tal-Apostli kapitlu, mela qed ngħidilkom kif intom tikkwalifikaw ruħkom il-garazzja ta' Kristu taħdem fikom biex tibqgħu ir-rimanenti. Ftakru l-kelma rimanenti minn nfisha tfisser ukoll to remain till the end, to remain faithful. Ġwa hemm Atti 5, Atti kapitlu 5. Vers 13. Issa, bil-Malti qabel ma tagħmilx l-istess impatt. Imbagħad naqraħilkom bl-Ingliż kif qiegħda fil-Living Bible. Vers 13, Atti 5, vers 13. U ħadd mill-oħrajn ma kien jissogra jissieħab magħhom, imma kulħadd kien ifaħħarhom ħafna. Sena ftit. Ħadd mill-oħrajn min? Oħrajn li oħrajn? Mill-Kristjani l-oħrajn. Tiġa fil-bidu tal-Knisja, tiġa naraw żewġ knejjes. Waħda tħeġġeġ bin-nar u l-oħra we're happy to just go to church. Imma nawn le daw too much ta. Daw jajtu jaqbżu, kemm għandhom zero hi daw too much ta. Daw jaqgħu malar, daw jitkellmu bil-lingwi le daw too much. It's okay, I'll just go to church. Letteralment isma' għax ngħidlek. Bl-Ingliż jgħidlek kara. The other believers x'inhi? Fl-Atti tal-Apostli tiġa. Tiġa għandek żewġ gruppi. The other believers didn't dare join them. Din il-Living Bible tgħidha. Though didn't join, though, but all had the highest regard for them. Din l-iskrittura bl-aktar mod ċar, tali għatini għalix, għax tant raw qawwa talla, tant raw nies li huma żelużi li beżaw jagħmluha magħhom. Beżaw jagħmluha magħhom. Tinta żardan ngħidilkom, hawn nies River of Love, hawn nies Malta jgħidu li kemm nixtieq niġi River of Love ma nibżgħu. Issa dan ngħidilkom da. Imma ma naqax hu. Ma mux jinnaf toħroġ xi demonju, ma jekk ikollok wieħed żommu, no problem. If you want company, no problem. Ġieli sa sew nidaw mistoqsi, le nibża ta' ħiena. Le ma tarax maħx biża, toħroġ id-demonji hemmhekk. Mela mur fejn żommuha, malbi. Aħwa, things never change. Mela għandek Kristjani komdi, jiena ta' fejn hu peċir mur, wieħed minna wieħed reċenti, għalli leħi jiena ma rridx niġi iktar River of Love ta' intom too much, qed infittex knisja iktar konservattiva fejn jidilkuk bil-konserva. Għax intom hi too much, I think heaven, you won't like heaven. It's too much. Murejdu li għalija River of Love is not enough. Hallelujah. Do you want more? Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Eżis aħwa, kif ħanibqaw fidili, ħanaqsam da ma'kom malajr. Lut kapitlu 4, żewġ skritturi u nitolbu.
Lut kapitlu 4 malajr. Ismawa. ħajkolna mela l-biża li, ġifieri l-biża talla, li, waqt li l-weda li nidħlu fil-mistrieħ tiegħu għada hemm, ma jkun hemm ħadd, ma jkun hemm xi ħadd minnkom li jibqa' lura għax aħna wkoll bħalkom irċevejna l-Vanġelu għal dawk kollha li tarawni fuq YouTube. U xi darba kont tiġi reveroventi, dil-kelma jgħalik. Għal dawk li intom ilkom biex kemm nixtieq niġi, jrid niġi ta' xi darba, jekk jista' jkun qabel ma tmut. Ipprovejja ħaj, please. Il-mejtin intihom mill-oħrajn. Għax aħna wkoll bħalhom irċevejna l-Vanġelu, imma lilhom ma swithom xejn il-kelma li semgħu. Tgħid Alla ħajjejtek fuqek li inti dik il-kelma li smajt ma switek xejn, għax meta semgħuha ma jemnuwiex. X'rajna f'Ġud kapitlu 1 vers 5? Il-verità kienu jafuha, ma jemnuwiex. Lut kapitlu 10 u nispiċċaw b'dit-talb bija u nitolbu. Lut 10. Mela meta aħna ngħidu jiena nemmen, fil-Bibja fil-kunċett Bibliku mhux ġast jien emmintaw mentalment, jiġifieri nemment u aġixxejt fuqha. Jekk inti temm illum itkellimt ma' xi ħadd, qalbu tajba itielek. Qalbu tajba u sweet. Qedlu inti meta ħad tiġi l-fellowship. Qedlu ma tafx li hija dover ta' minnu Kristjan ġenwin. Ma għalli xejn. Għalli iva. Taf kemm inni ngħidlu? 20 sena. Tgħidli passer ma taqtax qalbek jien? Ġieli jgħidu li tgħidli ma kif tibqa' tgħidli ma taqtax qalbek? Il-moment li jilma li naqtajt qalbu minnu dak għalli. Mbagħad naqta' qalbi. Lut kapitlu 10. Vers. Alleluja. Tuħdu pieġi? ħatkunu bl-għażla tiegħek parti mir-remanente. M'intix ħadħalli l-mara toqgħod tokroblok biex taqra l-Bibja u titlob. M'intix ħadħalli r-rali biex joqgħod jikroblok. M'intix ħadħalli l-passer joqgħod jibgħatlek l-SMS. M'intix għadeħx il-passer ma kellimix ma qalix hemm Mrs. Me. Alleluja. Vers 35. Tarmux mela il-fiduċja ta'kom. Għax din iġġib magħha ħlas kbir. Tassew li teħtieġu s-sabar biex tagħmlu r-rida ta' Alla, s-sabar paċenzja. Tirrekjedi paċenzja. U tiksbu dak li huwijat għax ftit ieħor, ftit ħafna u dak li għandu jiġi ma jdumx ma jiġi. Il-bnidem ġust tiegħi jgħix bil-fidi. Imma jekk jerġa' lura mela beda ma baqax. Kien salvat ma baqax. Kien parti mir-remnant ma baqax. Jien ma nitaxxax bih. Kulħadd jaqra ħamja jgħidi l-aħħar skrittura. Iżdaħna River of Love. Kulħadd jgħidha. Iżdaħna River of Love. Maħniex minn dawk li nerġgħu lura. Biex nintilfu, aħna minn dawk li nibqgħu nemnu u insalvaw. Halleluja! Gloria lilek Ġesu. Amen. Halleluja. Mela jridu nibqgħu
faithful. Fidili. Kif tista' ġoġo pil-Alla biex tibqa' fidil? Faithful. Tibqa' faithful sal-aħħar. Amen. Ejja nbaxxu rasna u nitolbu. Hallelujah. Tina daqsxejn mużika soft, please. Jekk inti qiegħed taw tgħid li pastor, jiena nixtieq nagħmel commitment ġdid ma' Ġesu. Aw xi ħadd jixtieq jgħid li pastor jiena nixtieq nagħmel recommitment mal-mulej. Tgħid li pastor jiena qed niġi biss il-fellowship imma tlift in-nar li kelli tal-mulej. Tlift iż-żelu li kelli tal-mulej. Tlift dik li maħabba li kelli bħal meta ntqajt miegħu kelli dik li maħabba tal-ġen. Aw xi ħadd jgħid pastor jiena nixtieq nerġa' nagħmel commitment ġdid ma' Kristu. Aw xi ħadd jgħid idejh. Aw xi ħadd jgħid pastor nixtieq nagħti ħajti li Ġesu verament illum u nsalva u nitolbu biex jaħfil id-nubieti u jsalvani. Aw xi ħadd li inti tixtieq tkun salv, tkun żgur li inti salvu li deki. Għandna wieħed hawn min iktar. Tnej, grazzi Ġesu. Jekk inti tgħid li pastor min iżgur jekk nintilef, jekk kienx ħantilef jew le, min iżgur jekk kienx salvat. Imma nixtieq inkun żgur li jiena salvat u ma nkunx minn dawk li ħajintilfu. Jekk inti tixtieq tkun żgur li inti salvat olli jdejk, halleluja, olli jdejk. Għannara daw li dej 1, 2, 3, 4, grazzi 5, halleluja, 6, 7, glorja lil Ġesu, glorja lilek mulej. Please, itlob dit-talba warajja minn qalbek, għala għajnek. L-oħrajn aħwa tolbu għal-jom qalbkom. Ejdi talba warajja minn qalbek, missi qaddis. Grazzi tal-imħabba u l-paċenzja kbira li inti għandek miegħi. Li inti qatt ma taqta' qalbek minni. Grazzi ta' kamilek tiġri warajja mulej. Grazzi kamilek tistennini mulej. Ġesu, nitolbok issa stess. Kun is-sit tiegħi. Kun vera is-salvatur tiegħi. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek mulej. U salvani mulej. Ġesu, niddikjara minn fommi u niddikjara minn qalbi li inti l-mulej tiegħi u Alla tiegħi u inti millum il-qudiem tirrenja fuq ħajti kollha, fuq kull erja f'ħajti. Mulej bil-grazzja tiegħek fija u bil-fidi tiegħi fik jiena nibqa' fidil sal-aħħar. U ma nitbiet għat minnek. Mulej, zomni sħiħ fik u għaxfilli fejdni b'kontra tijak. Għamel minni ħuġġaġġa tan-nar tal-Ispiritu Santu u kisser minn fuq ħajti kull katina, kull irbit tal-għadu, vizzijiet ħżina mulej kissira minn fuqi. Illum dan nitolbok minn qalbi fl-isem ta' Sidi Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj. Għal-glorja tijak missir. Jekk inti għeddik it-talba minn qalbek illum, inti illum sirt parti minn remanente. Immissa ibqa parti minn remanente. Ibqa salvat. Alla ħajjejnek, Alla mux ħajabbandunak, imminti tabbandunax. Imminti tabbandunax. Halleluja, ejjan umu bil-wifqa, pija daw kolla l-intom fuq YouTube, God bless you, narawkom il-service li jmiss. Halleluja, halleluja, grazzi Ġesu. I asked you for some music, beloved. Please give me some music. Jekk inti għandek bżon it-talb. Jekk għandek bżon it-talb. Daw kollha li intom għettu dik it-talba minn qalbkom fejn intkom. All idejkom. Daw kintom li għettu dik it-talba minn qalbek għall-ewwel darba f'ħajtek biex issalva, biex kun parti minn remanenti nixxikom intom toħorġu hawnhekk. Ħa nitolbu magħkom oħorġu hawnhekk. Prayer altar team come. Prayer altar team come. Hallelujah.